Il-kriminal notorju Joseph Cini, magħruf bħala il-Pele, illi għandu 47 sena, is-sitt filgħodu għal-ħabta ta' 6:30 irnexxielu jaħrab mill-isptar waqt li kien taħt skorta ta' uffiċjali tal-ħabs. Fl-10 ta' filgħodu, One News ġie informat li uffiċjali mill-Faċilità Korrettiva ta' Kordin kienu qegħdin iduru b'ritratt tiegħu f'idejhom fl-inħawi ta' Paċivil. Huma kienu qegħdin jistaqsu lin-nies jekk rawx lil din il-persuna. Sa dak il-ħin, il-Pele kien diġà ilu maħrub 3 sigħat u nofs. F'nofsinhar neqsin kwart, One News jiżvela l-aħbar. Ħarab mill-isptar Mater Dei ftit tal-ħinilu Joseph Cini magħruf bħala l-Pele li kien taħt arrest preventiv u mill-ħabża l-aħħar ittieħed tal-kura l-isptar Mater Dei. Il-Gvern permezz tad-direttur tal-ħabs jirreġixxi fis-satejn ta' wara nofsinhar, jiġifieri iktar minn satejn wara li ġiet żvelata l-aħbar u 7 sigħat u nofs wara li sseħħet il-ħarba. Sakemm ġiet żvelata minn One News fuq din il-ħarba kienet jinżamm skit perfett. Inkluż mill-Ministeru ta' Carmel Sud Bonici li kien biss fuq mistoqsijiet ta' One News illi konferma l-aħbar u qalu li se toħroġ stqarrija akkumpanjata b'ritratt. L-istqarrija bl-Ingliż damet satejn oħra sabiex inħarġet wara li One News żvela l-ħarba u ritratt tal-Pele ħareġ iktar tard. Joseph Cini daħħal għal-kura l-isptar il-ġimgħa fil-għaxija wara li jilmenta minn uġieħ f'sidru. Kienu l-ħabta ta' 6:30 ta' dalgħodu x'ħin Joseph Cini irnexxielu jaħrab minn taħt għajnejn żewġ gwardjani tal-ħabs. U ħireġ bil-bib prinċipali tal-isptar, Cini ġie notat minn gwardjan ieħor illi kien dieħel. Dan il-gwardjan ipprova jiġri warajh madankollu Cini ħarab fid-direzzjoni taż-żona industrijali ta' San Ġwan fejn hemmhekk ma derx iżjed. Minnu fih bdiet tfittxija għal dan il-priġunier. Fl-istqarrija, d-direttur tal-ħabs qal li Cini kien liebes xorts kannella, flok ta' nofs komma abjad bi strixxi suwed. Il-priġunier huwa twil 1.71 cm, ta' statura medja u samrani, b'xaru mqaxxar, għandu diversi tatuż madwar ġismu u meta ħarab kien ħafi. Il-Maġistrat Doreen Clark qed tmexxi inkjesta maġisterjali. Fl-istess ħin qed issir investigazzjoni interna u sadantant iż-żewġ gwardjani illi kienu jaslu lil Pele ġew sospiżi mill-ewwel. Il-Pele huwa magħruf mal-Pulizija u diġà skonta diversi sentenzi ta' ħabs fuq ser minn diversi residenzi privati. Fl-2009 il-Pele kien mixli b'disa serqiet fosthom ta' 5 pitturi minn diversi residenzi u tabernaklu minn kappella fis-Siġġiewi. Fis-6 ta' Lulju li għadda, Cini kien imfittex mill-Pulizija wara li fit-triq il-kbira San Giuseppe fil-Ħamrun ħabat b'karozza tal-kiri f'Xarabank tal-Arriva u ħrab minn fuq il-post. Mal-ħabta, Cini u żewġ passiġġieri oħra qabdu xi affarijiet inkluż bagalja u ħarbu jiġru minn fuq il-post. Mhux qed ikun esklus li Cini qed jippjana serqa fl-Akwati. Cini ġie arrestat fis-6 ta' Awwissu li għadda f'residenza fir-Rabat u tressaq fit-8 ta' Awwissu. Din hija t-tieni darba li Cini ħarab minn taħt għajnejn il-Pulizija. F'ċirkostanzi simili nhar it-30 ta' Novembru tas-sena 2002, Cini kien ħarab mill-kustodja tal-Pulizija.